Il-Hamis fil-ghaxija wasal fit-tmiem u t-tieni qari tal-abbozz tal-liġi dwar il-protezzjoni ta' min jiżvela informazzjoni li tkun protetta. Il-liġi tal-Whistleblower ġiet approvata 15-il ġurnata wara li kienet ppreżentata fil-Parlament. Dan wara li għaddiet minn stadju ta' kumitat waqt seduta li damet aktar minn 6 siegħat. Dan ifisser li issa jonqos biss l-ahhar stadju li huwa t-tielet qari ta' din il-liġi u li mistenni jsir nhar it-Tnejn li ġej. Din il-liġi kienet waħda mill-proposti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li ma liġi kienet minn tal-ewwel illi l-gvern ġdid ressa il-qudiem sabiex sal-aħħar ta' Lulju il-Whistleblower Act ser tkun daħlet fis-sehh. Il-Whistleblower Act ser tipproteġi lil dawk kollha inklużi uffiċjali pubbliċi u kumpaniji li jista' jkollhom informazzjoni ġdida u fondata dwar każijiet biex jersqu l-qudiem mingħajr biża' ħalli l-informazzjoni tiġi investigata fl-interess tal-poplu Malti. Il-gvern mhux qed jaħli ħin biex iwettaq l-impenn politiku tiegħu li jagħmel ġlieda kontra il-korruzzjoni. Bekk il-protezzjoni tkun tneħħiet minn fuq il-politiċi li jwettqu korruzzjoni u ngħatat lin-nies li jikxfu l-istess korruzzjoni. Dan l-abbozz tal-liġi għandu differenzi sostanzjali mill-abbozz li kien tħejja mill-amministrazzjoni preċedenti imma li qatt ma tressa għad-diskussjoni fil-Parlament. Ewlenin fosthom il-gvern qed jara li dan l-abbozz m'għandux jagħti protezzjoni biss lill-individwi onesti li jridu li ssir ġustizzja. Imma l-liġi għandha tinċentiva wkoll lil min għamel il-ħażin ma' ħaddieħor sabiex jikxef il-ħażin li jkun sar. Fost l-oħrajn din il-liġi tassigura li l-identità tal-persuna li tiżvela l-informazzjoni ma tiġix żvelata mingħajr il-konsens espress tiegħu jew tagħha. B'din il-liġi l-gvern, kumpaniji kbar u organizzazzjonijiet mhux governattivi li jiġbru ammonti sostanzjali ta' flus ser ikollhom il-ħtieġa li jwaqfu uffiċċju intern ta' investigazzjoni għall-informazzjoni li tkun waslet minn whistleblowers. Din il-liġi ser tkun tapplika kemm għal każijiet passati u dawk futuri. Jiġifieri wieħed jista' jagħmel whistleblowing kemm fuq każijiet illi ġraw u anke fuq każijiet illi jistgħu jiġru fil-futur.